Kif għaddejjin l-aħħar preparamenti għal karnival ta' din is-sena, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar diversi mħażen tal-karrijiet u ntaqa' mal-appassjonati ta' dan ix-xogħol artistiku, persuni iddedikati illi tkellmu ma' Bernard Gregg dwar il-fatt li dan huwa delizzju għal qalbhom ferm illi jirrikjedi xogħol matul is-sena kollha u idejat mill-aktar uniċi u kreattivi. L-imħażen kienu mimlijin b'karrijiet mill-isbaħ u kuluriti, karrijiet li żgur se jagħtu l-ħajja lit-toroq ta' pajjiżna fit-tmiem din il-ġimgħa. Matul din iż-żjara spikka l-fatt li diversi karrijiet inkludew lil Pawlu Kurmi, il-Pampalun, hekk kif dan se jkun l-ewwel karnival wara l-mewt tiegħu, dan apparti li se jkun hemm karrijiet iddedikati għal kantanti u artisti prominenti. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qal li l-karnival huwa appuntament importanti, speċjalment fejn tidħol il-kultura u l-arti f'pajjiżna. Ġejna fl-imħażen tal-karnival, iltqajt ma' l-artisti, ma' dawn in-nies illi huma għalija huma professjonisti fil-qasam tagħhom. Għandek inġiniera, għandek l-artisti li jiddiżinjaw, li jpittru, li jikkreaw mhux biss iġbijat imma wkoll il-mekkaniżmi meħtieġa biex jagħmlu l-karrijiet tagħna. Żgur illi l-karnival għalina jibqa' appuntament importanti mhux biss fis-sena kalendarja, appuntament importanti fejn tidħol il-kultura u l-arti f'pajjiżna. Bernard Gregg qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jimbotta l-politika li tgħin lil dawn l-artisti b'modi differenti, fost l-oħrajn li jkollhom l-ispazju meħtieġ fejn ikunu jistgħu jaħdmu matul is-sena kollha, dan wara l-wegħda tal-Gvern li jsir villaġġ tal-Karnival beqgħet fuq l-ixkaffa. Il-Karnival għall-Partit Nazzjonalista jibqa' ukoll għandu l-importanza tiegħu u rridu wkoll nkomplu nimbuttaw il-politika tagħna li mhux biss tgħin lil dawn il-professjonisti li għandhom dan ix-xogħol li għal ħafna jissejjaħ delizzju però aħna naraw dedikazzjoni sħiħa u allura ngħinuhom b'modi differenti. Fost oħrajn żgur ikollhom bżonn l-ispazju fejn huma mhux biss allura jaqdu l-karnival imma wkoll jibnu il-karnival matul is-sena. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Graziella Gallia, Julie Zara, kif ukoll Charles Azzoppardi. Din is-sena l-karnival se jsir mid-9 sa 13 ta' frar b'ċelebrazzjonijiet kbar anke fil-Gżira Awċija.